Jina Mario Xwireb nselmilkom nilqakom għal-programm Ras Imbras. Illum ħanitkellmu dwar ix-xogħol, forsi mhux b'mod partikolari mill-aspett ta' ekonomija, mill-aspett ekonomiku jew mill-aspett soċjali, imma ħanaqbdu aspett partikolari. Ħanitkellmu dwar l-aġenziji ta' l-impjieg li magħhom jibnu relazzjoni mhux biss min iħaddem ma' ovvjament anki il-ħaddiema nnifieshom. Illum Ras Imbras ma' Lorenz Zammit li huwa Chairperson tal-Employment Agencies tal-Malta Chamber of Commerce ovvjament, u propju ħanitkellmu dwar kodiċi ta' prattika li faslet il-Malta Chamber of Commerce biex l-employment agencies jimxu fuq u jħarsuh. Nibdew minn hawnhekk. L-Aġenziji tal-Impjieg x'inhuma? L-Aġenziji tal-Impjieg li ilhom magħna issa 30 sena. Il-legal notice fil-fatt ħarġet l-ewwel darba fl-1995 li tirregola l-Aġenziji tal-Impjieg u kienet titlob illi l-Aġenziji tal-Impjieg ikunu reġistrati, ikunu liċenzjati. U l-iskop tagħhom hu illi iservu ta' mezz ta' kif persuna, kumpanija, employer, qed ifittex ħaddiema, isib il-ħaddiema, jiġifieri jgħinuh, l-Aġenzija tal-Impjieg tgħinu, isib il-ħaddiema u min qiegħed ifittex ix-xogħol japplika għandhom u jgħinuh ukoll u jippreżentaw lill-persuna lil min iħaddem. Forma ta' sensari, senserija, le? Illum għandna LinkedIn ukoll fuq l-online, pereżempju. Illum ġurnata qabel kien ikun hemm irriklamar fuq il-gazzetti stampati. Illum naturalment il-medja soċjali ħadet over, u allura hemm il-LinkedIn, hemm min jagħmel riklami fuq Facebook u medja soċjali oħrajn. Però l-iskop dejjem jibqa' illi l-Aġenzija tal-Impjieg prinċipalment qiegħda hemm biex tagħti parir lil min iħaddem u fil-fatt hi titħallas biss minn min iħaddem, ma tistax tieħu flus mingħand min qiegħed ifittex ix-xogħol, titħallas biss mingħand min iħaddem. Allura xogħol li tagħti parir lil min qiegħed iħaddem biex isib l-aħjar nies. Din interessanti li għadek kamat, għax jien kont dak il-mistoqsija, isma' da Maltin il-ħaddiema jkunu barranin, jkunu l-ħaddiema. Ħanamellek il-mistoqsija għaliex nisimgħu kemm il-darba daw il-każijiet ta' ħaddiema barranin li jkunu jgħixu f'pajjiż fl-Asja u jibdew iħallsu l-flus minn hemmhekk lill-aġenti li jweduhom impjieg biex jiġu Malta jew f'pajjiż ieħor fl-Ewropa biex jekk irridu ngħidu kollox, u daw awtomatikament ishom qegħdin iħallsu biex eventwalment isibu dal-impjieg f'Malta. Sa ħallija jekk isibuh xi jew li tkun ħaġa oħra. Daw l-aġenziji li qed nitkellmu dwarhom jagħtu servizz lil Maltin jew lil barranin? L-Aġenziji tal-Impjieg jagħtu servizz prinċipalment lill-employers Maltin. Dak hu l-iskop tagħhom. Kif għad diġà mhux suppost, hija kontra l-liġi li inti tiċċarġja lil min qiegħed ifittex ix-xogħol u llum saret ukoll kontra l-liġi illi taħdem aġenzija barranija li qiegħda barra illi hi tiċċarġja l-ħaddiema, jiġifieri jekk jien bħal dal-każ li għadek kemm semmejt. Bħal każ li għadek kif semmejt, pereżempju, ebda aġenzija tal-Impjieg Maltija ma tista' taħdem ma' aġenzija tal-Impjieg li tkun f'pajjiż ieħor illi hi tkun qiegħda tipprovdi lin-nies u tiċċarġja lin-nies. Jiġifieri s-servizz għal min irid jaħdem jew għal min qed ifittex xogħol jista' jkollu xogħol diġà però jixtieq jibdlu huwa dejjem xejn. Ma jista' m'għandu jħallas xejn. L-Aġenzija tal-Impjieg tuħu li tagħha mingħand min qiegħed iħaddem. U allura, naturalment, is-suq huwa is-suq Malti, ġifieri minn hawn Malta, jaħdem Malta, jista' jkun li jiġu drabi fejn inti għandek bżonn ta' ħaddiema li ma hux qegħdin Malta, pereżempju jkollok shortage partikolari. Ħanuħu eżempju wieħed, technicians. Hawn ċerta tip ta' technicians li hawn nuqqas tagħhom Malta. U allura jiġu minn pajjiżi oħrajn, illi jiġu minn pajjiżi ġewwa l-Unjoni Ewropea, allura dawk laqas biss ikollhom bżonn work permit, jew inkella jiġu minn pajjiżi minn barra l-Unjoni Ewropea u dawk ikollhom bżonn work permit. U allura jekk jinstab illi daw qed jintalbu jagħtu xi forma ta' ħlas jew jgħaddu l-flus. L-Aġenzija Maltija qiegħda tikser il-liġi. U issem ħaġa oħra wkoll illi l-employer li qiegħed Malta ma jistax jaħdem aġenzija tal-impjieg jekk mhijiex liċenzjata. U fil-fatt jiena qabel tħalt hawnhekk mor daqsxejn fuq il-website tad-Dipartiment tal-Impjiegi u Relazzjonijiet Industrijali, bħalissa total ta' 204 aġenziji tal-impjieg. Interessanti li fl-aħħar 5 snin ingħataw 119 il-liċenzji, ġidaw qed jiżdiedu. X'inhi r-raġuni li qed jiżdiedu daqshekk? Naturalment l-iktar li qed jiżdiedu għax
peress li nħass nuqqas ta' ħaddiema numru ta' livelli, ġifieri mhux fil-livelli għolja, imma pjuttost l-iktar li kellna żieda aħna fin-numru ta' ħaddiema kien fil-livell iktar forsi iktar baxx. U allura twaqfu aġenziji prinċipalment bl-iskop prinċipali illi jġibu ħaddiema minn pajjiżi ħafna drabi l-Unjoni Ewropea biex jaħdmu Malta. Però mhux biss li ġara wkoll kien illi kellek numru ta' kumpaniji li kienu jagħtu servizz ta' natura oħra, tipo servizz ta' accounting, servizz finanzjarju, servizz legali. U xtaqu illi wkoll jidħlu f'dan is-settur. Jiddiversifikaw. Ġifieri kellek numru ta' businesses, ta' konsulenzi, ta' konsulenti li kienu qed jagħmlu xogħol ieħor u xtaqu jiddiversifikaw. U hekk dawk jgħinu biex jiġi żviluppat ta' xogħol ukoll, ġifieri li kellek dak l-iżvilupp ta' nies li jagħtu servizz ta' konsulenza ta' natura oħra li jidħlu fis-suq tal-employment agency huwa xi ħaġa tajba ħafna dik tfisser li s-suq tax-xogħol ikun iktar effiċjenti. Però l-fatt li bħala Malta Chamber ħassejtu li kellkom tfasslu dan il-kodiċi ta' prattika ta' prattika tajba, nitlu daqsxejn fid-dettall tal-affarijiet illi fih u ma fihx, ifisser li isuk ħassejtu li kien hemm qasijiet, aġenziji li ma jemxu skont il-liġi. Iva, ibda biex hawn numru ta' aġenziji inti għad reġistrati hawn 200 il-fuq minn 200. Il-verità illi jien naħseb li hija it-twemmin ta' ħafna nies li hawn iktar illi mhumiex liċenzjati. Ġifieri ġew ma jimpurtomx minn dak illi suppost jagħmlu skont il-liġi u bdew joperaw minn liċenzja. Imma allura min iħaddem imur ifittex is-servizzi tagħhom? Ma jkunx jaf li m'għandux il-liċenzja. Issa il-liġi għamlita tassattiva li biex inti tuża servizz ta' employment agency trid tara l-employer irid jara li l-aġenzija hija liċenzjata. U allura illi wieħed irid isemmi hawnhekk hu illi bdejna naraw illi l-affarijiet ma kinux mixin sew. Il-gazzetti kulħadd jaqrahom, każijiet ta' persuni jiġu hawn minn għalihom illi għandhom ġob u ma tiskopru li m'għandhomx ġob xejn. Kumpaniji li jitolbu permess tal-50 impjegat meta kull mandu bżonn 5. U derilna li kellna ninaqdu u deċidejna li naqadna taħt il-kappa tal-Malta Chamber of Commerce, Enterprise u Industry u fejn għamilna sezzjoni tagħna u l-ewwel ħaġa li bdejna nagħmlu hi illi nagħmlu dan il-kodiċi ta' prattika tajba. Illi jmur oltre mill-liġi fil-fatt self-regulation, hija self-regulation volontarja. Però hija l-mod kif għandhom jimxu l-affarijiet. Il-mod kif aġenziji tal-impjegi tajbin, bona fide dawk li jaħdmu kif suppost, fil-verità jimxu. U diġà kien hemm numru ta' affarijiet li aħna konna ktibna f'din il-Code of Practice illi sabu ruhom fil-liġi, ġifieri din il-Code of Practice ilha lesta issa madwar sena li kien notice ħarġet pjuttost reċentement ftit qabel il-miliet. U sabu ruhom hemm, u tajjeb li sabu ruhom hemm. Però mbagħad aħna morru oltre, ġifieri tip ta' servizzi li għandek tagħti. Ma pereżempju, it-trasparenza pereżempju li trid timxi biha. It-trasparenza li trid timxi biha. Trasparenza ma' min? Kemm ma' min iħaddem kif ukoll ma' min qiegħed tifittex ix-xogħol. Illi inti pereżempju ma taqbadx għax ġiex persuna għandek u għallek li qed tifittex xogħol f'din il-livell u taqbad tibgħat is-CV tiegħek ma' kulħadd u ma' kullum kien. Imma trid il-permess tiegħu tajlu isma' jien nista' nibgħat is-CV tiegħek f'dik il-kumpanija, jew f'dik il-kumpanija, jew f'dik il-kumpanija, u rrid ngħidlu lura x'inhi l-feedback mhux xejn, ma tisma' xejn imbagħad iktar. Mal-employer l-istess ħaġa li jiena rrid nara illi l-employment practices tiegħu huma tajbin ukoll. Għax ma jistax ikun illi jien nippromovi employment ma' xi ħadd illi mbagħad ma il-liġijiet tax-xogħol ma jħarishomx. Jiġifieri l-employment agency la qed tieħu dik ir-responsabilità illi ssib il-ħaddiema għal min qed ifittex il-ħaddiema. Tittara wkoll illi il-klijenti tagħha huma klijenti li huma wkoll qed jirrispettaw il-liġi. Li qegħdin jirrispettaw il-liġi. Jissemmew diversi obbligi, inti semmejt l-onestà u trasparenza rispett tar-relazzjonijiet fl-impjieg, però mis-sigurtà fuq il-post tax-xogħol, xi ħaġa li nisimgħu ħafna dwarha. It-taħriġ, kważi dritt tat-taħriġ. Dawk mhumiex affarijiet illi l-employment agency tidħol fihom għal sempliċi raġuni illi maħniex experts fil-health and safety għana. Però
irridu naraw. Hemm il-però. Il-però hija illi aħna rridu naraw illi min qiegħed iħaddem huwa klient tiegħi qiegħed jiffollowja l-liġijiet tax-xogħol. Ma jistax ikun illi joffri xogħol illi hu ta' periklu, pereżempju, u jien immur ngħid il xi ħadd biex imur jaħdem miegħu meta naf li hemm il-periklu hemmhekk dak ix-xogħol. Ġifieri, meta ngħidu health and safety, iva jien irrid noqgħod attent illi qabel ma nippreżenta employer li xi ħadd li qed ifittex ix-xogħol, illi għandu illi x-xogħol mhuwiex ta' periklu għall-individwu. Hemm dil-klawsola partikolari, l-esklusività li ħafna drabi tissemma mod partikolari fil-qasam tas-senserija tad-djar, il-beħ tal-proprjetà u hekk. F'dal każ l-esklusività legali. Aħna ngħidu li m'għandux ikun hemm esklusività fil-fatt. U raġunija sempliċi illi jien għaliex għandi norbot xi ħadd li qed ifittex ix-xogħol illi jaħdem miegħi biss. Jiena rrid inħallih fil-libertà li jfittex ix-xogħol fejn irid, ma' min irid u juża il-mezzi li jrid. U għalhekk m'għandix inkun jien illi norbtu b'xi forma ta' esklusività. Jiġifieri jekk aħna nemmnu li għandu jkollna suq tax-xogħol ħieles fir-regolamenti kollha, regolamenti tax-xogħol ta' saħħa u sigurtà, ta' taħriġ, eċetera, jekk kien nagħmel dawk l-affarijiet kollha, u nemmen li għandu jkolli suq ta' xogħol ħieles f'dawn il-parametri, allora jien il-moment li ndaħħal l-esklusività nkun qed nagħlqu x-xogħol, ma nkunx qed inħalli ħieles. Xi gwadanja employer mill-użu ta' inti l-employer jista' jkun li jagħmel situations vacant, reklam, kullimkien qabel fil-gazzetti llum il-ġurnata. Għaliex jiġi għand l-aġenzija? Għaliex imur għandek numru ta' raġunijiet. L-ewwel waħda hija illi l-Aġenzija tal-Impjieg l-Employment Agency toħodlu ħsieb ċerta proċessi tipo li jagħmel ir-reklami, jiġifieri qed jiffranka ċerta ammont ta' xogħol. Number 2, l-Aġenzija tal-Impjieg ukoll għandha database għandha, jiġifieri ikun hemm min illi mhux jirrispondi għal xi vacancy imma jgħidlek għandek is-CV. U wara jkun hemm xi ħaġa. Mela ħafna employment agents għandhom id-database u allura jista' jkun illi dak li qed jitlobni l-employer jien għandi fuq id-database diġà m'għandix għalfejn nagħmlu reklam. Number 3, namlu lu short listing ta' CVs illi għet jirċivi. Il-back office work kollu. Il-back office work. Il-kriteri li fuqhom issir is-selezzjoni tal-affarijiet kollha jkunu għandhom. Natuħu kol pari biex joħloq biex ngħidlek the right match. Jiġifieri natuħ pari dwar li ma' kandidati jew kandidati jkunu iktar tajbin għax-xogħol li jkollu. Għax inti persuna, ħansem eżempju ta' technician, jista' jkun xi ħaġa jista' jkun receptionist jew xi ħaġa oħra salesman. Ikollok numru ta' nies li jkollhom l-esperjenza, kapaċitajiet, eċetera, però mbagħad xi kultant tidħol ukoll l-issue tal-kultura, l-kultura tal-employer u dak li qed jistenna minn qed ifittex ix-xogħol. Żewġ mistoqsijiet ta' malajr. Jekk xi ħadd mill-kumpaniji ma josservax daw ir-regolamenti, fl-aħħar mill-aħħar mhuwiex tassattif minnu nnifsu huwa kodiċi ta' prattika tajba. X'tista' tagħmlu? Le, hija volontarja. Ġifieri inti għandek il-liġi u l-liġi qiegħda tħaddim għad-Dipartiment tal-Relazzjonijiet Industrijali. Aħna ma nistgħu nagħmlu xejn minn ma joqgħodx għal dawk ir-regoli ma nistgħu nagħmlu xejn. Laqqas ngħid xejn? Hija xi ħaġa volontarja, però. Ma jekk issibu kumpanija jew li m'għandix jew li mhix liċenzjata, jew inkella li liċenzjata addirittura parti minn dan il-kumitat biex insejħulu hekk, u ssibu li tikser il-liġi. Le, jekk mhix liċenzjata nirrapportawha lid-DIR, il-Dipartiment tal-Relazzjoni Industrijali. Jekk hija parti mis-sezzjoni tagħna u mhux qiegħda topera skont il-Code of Practice, naturalment aħna nġibu għal konoxxenza tal-Kamra tal-Kummerċ, hija xi ħaġa volontarja. Però hemm areas oħrajn fejn Code of Practice li hija volontarja u bil-mod il-klijenti fir-riċerka pereżempju, fir-riċerka fin-nota ta' riċerka tas-suq, inti għandek Code of Practice volontarja li hija Ewropea, hija dinjija. U li ġara biż-żmien il-klijenti jgħidulek li biex naħdem miegħek li tkollok dil-membership. Indunaw li kien jaqbillhom hekk. Eżatt. Lorenz Zammit, grazzi ħafna tal-li kont magħna l-programm Rasim Brass. Rasim Brass mit-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar u jkun imtenni fis-6 u nofs ta' filgħaxija. Insemmilkom.